It-tlieta mistenni jidher quddiem il-qorti ta' Għawdex il-whistleblower li żvela kif kien isir xogħol mill-privat imħallas mill-Ministeru għal Għawdex meta l-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono kienet responsabbli. Brabta ma' dan il-każ hemm whistleblower approvat skont il-liġi, iżda rapporti fil-medja sostnew li hemm diversi kontratturi għawċin li allegaw li ġew imqabda jagħmlu xogħlijiet ta' kostruzzjoni fuq residenzi u negozji privati mill-Ministeru għal Għawdex. Giovanna De Bono ċaħdet kategorikament li hi kienet taf b'dan kollu. Iżda fil-qorti nhar il-ħamis li għadda ħareġ li direttur fih dan il-Ministeru għal Għawdex kien ilmenta magħha dwar il-mod li bih żewġa kien iwettaq xogħlijiet. Il-whistleblower kien qal li jonqsu jingħata 50,000 euro ta' xogħol li wettaq. Qal ukoll li f'żewġ perjodi fl-aħħar xhur Anthony De Bono ta' 10,000 euro fi flus kontanti. Fil-lista ta' uħut mix-xogħlijiet li saru mill-fondi pubbliċi hemm garaxx mibni f'barriera b'mod illegali, xogħlijiet li l-Sindku tal-Partit Nazzjonalista, xogħol fuq restorant ħdejn ir-Rabat, bini ta' ġibja, xogħol fuq razzett illegali, fuq triq ix-xara, fuq kamra tan-nar u f'ħanut is-Santwarju ta' Pinu. Uħut minn dawn ix-xogħlijiet baqgħu sejrin saħansitra sal-ġimgħa tal-elezzjoni ta' Marzu 2013. Kemm il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kif ukoll l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said iltaqgħu mal-whistleblower, anke jekk fil-bidu qalu li ma kienu jafu xejn dwar il-każ. F'korrispondenza elettronika Chris Said saħansitra kien wieġeb lill-whistleblower li se jkun qed jgħinu kull kif jista' sabiex jitħallas. Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni għadu qed jirrifjuta li jgħid għallu l-whistleblower fil-laqgħa ta' bejniethom.